George Vella se jkun l-10 president ta' Malta. Dan tħabbar fi sqarrija mill-gvern li fija inat li flaqa fil-berġa ta' Kastilja, il-kabinet approva b'mod unanimu proposta tal-Prim Ministru Joseph Muscat biex it-tabib Vella jkun innominat fl-ogħla kariga tal-pajjiż. Il-gvern qal li flaqa li saret immedjatament wara, il-grupp parlamentari tal-gvern appoġġja wkoll din innomina b'mod unanimu. F'messaġġ fuq Facebook, il-Prim Ministru Joseph Muscat iddeskriva lil Dr. Vella bħala persuna ta' integrità assoluta u qal li ftit huma nies bħalu bħajja pubblika ta' aktar minn 40 sena li matula qatt ma kellhom l-ebda tip ta' del fuqhom. Dr. Vella għandu l-kwalitajiet essenzjali li hemm bżonn sabiex ikun jista' jisservi u jkompli bl-aqwa tradizzjoni tal-kapijiet ta' stat li kellna f'pajjiżna. Dr. Muscat qal li t-tabib Vella huwa l-persuna ideali għal din il-kariga, anke għal fatt li fil-karriera politika tiegħu kien wieħed mill-ftit politiċi li meta kien offrut il-poter irrifjutah. Dr. Vella huwa persuna li jfittex mhux il-poter, iżda jfittex li jservi. Il-Prim Ministru żied jgħid li t-tabib Vella għandu esperjenza twila fil-qasam internazzjonali u jista' jagħti kontribut kemm fid-diskussjoni internazzjonali u kemm fl-irwol ta' Malta internazzjonalment. Fil-messaġġ tiegħu, Dr. Muscat taħar lill-President ta' Malta Mary Louise Colero Preca u qal li l-President kienet simbolu ta' qaqda u ta' kemm in-nisa fis-soċjetà imxew il-quddiem. Bl-istess mod nixtieq nirringrazzja minn qalbi l-Eċċellenza tagħha Mary Louise Colero Preca għax-xogħol eċċezzjonali li għamle f'dawn il-ħames snin illi għaddew fejn serviet b'enerġija li ma bħala u ħalliet timbru u effett kbir fuq il-ħajja ta' eluf ta' Maltin u Għawċin. Dr. Muscat qal li l-kabinet innota wkoll il-ħidma tagħha fuq isma' oħra li ħallew frott u ġiet lill-pajjiż u lill-poplu. Il-kabinet tal-Ministri għadda vot unanimu ta' ringrazzjament lil Mary Louise Colero Preca u nħarsu l-quddiem li nappoġġjawha bħala gvern hekk kif se tkompli fir-rwol tagħha li tmexxi l-Foundation for Social Wellbeing li permezz tagħha ħadd kompli tagħti l-kontribut importantissimu lis-soċjetà Maltija. Intant fl-ewwel reazzjoni tagħha, il-President Colero Preca qalet li tinsab konvinta li t-tabib Vella huwa ta' bil-ħaq il-persuna adattata biex isservi bħala l-President il-ġdid ta' Malta biex iwettaq xogħol importanti għal benefiċċju ta' pajjiżna u jkun figura li taqgħet lill-poplu Malti u Għawċi kollu. Fis-sqarrija, il-Partit Laburista qal li m'hemmx dubju li t-tabib Vella se jservi lill-pajjiż bl-aqwa mod u fl-interess tal-Maltin u l-Għawċin kollha. Il-Partit Laburista sellem ukoll il-President Colero Preca għax-xogħol impeccabbli li huwa qed tul il-presidenza tagħha. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' OnePlay.